Il-European Data Protection Supervisor jesprimi tħassib tiegħu dwar ir-rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-firxa ta' installazzjoni ta' smart meters fil-pajjiżi Ewropej. F'rapport, il-European Data Protection Supervisor jesprimi tħassib dwar is-sigurtà u privatezza tal-individwu bl-installazzjoni tal-smart meters. Dan għaliex bl-smart meters tinġabar informazzjoni personali dwar x'ikun qed iseħħ fid-dar li fiha jkun qed jintuża l-elettriku. L-ikbar tħassib huwa dwar is-sigurtà tal-individwu u dan għaliex l-informazzjoni miġbura tista' saħansitra tindika jekk hemm xi ħadd id-dar jew jekk il-membri tal-familja jinsabux ix-xogħol jew fuq btala. Informazzjoni potenzjalment perikoluża jekk tiġi fidejn ħżiena bħal fidejn persuni kriminali li jistgħu jużawha biex ikunu jafu meta jistgħu jidħlu f'xi dar biex jisirqu. L-informazzjoni li tiġi trasmessa bl-smart meter tista' saħansitra tindika x'tip ta' apparat elettroniku jkun qed jintuża fix-ħin u meta jintuża. B'din l-informazzjoni kollha hemm ir-riskju li anke jinbena profil ta' x'affarijiet jintużaw fid-djar, kif jintużaw u meta jintużaw, anke għal skopijiet oħra fosthom ta' riklamar. Bħal meta jinxtel it-televiżjoni, meta jsir il-ħasil tal-ħwejjeġ u saħansitra jekk jinġib xi apparat fid-djar jekk xi ħadd mill-membri jkun żviluppa xi marda. Għalhekk il-European Data Protection Supervisor jirrakkomanda li qabel ma tinfirex is-sistema ta' smart meters fil-pajjiżi għandhom jittieħdu miżuri li jipproteġu d-data personali tal-individwu. Sal-bidu tas-sena d-dieħla f'Malta u Fgħawdex se jiġu installati kważi 270,000 smart meter bi spiża ta' 40 miljun euro, esklus il-VAT. Sissa diġà ġew installati 150 u 30,000 smart meter.